Infetħu l-applikazzjonijiet online għall lotjiet ta' manteniment lill istudenti li minn Settembru li ġej se jattendu korsijiet f'livell post-sekondarju u terzjarju. Is-sena l-oħra kienu ma' 19,000 l-istudenti li applikaw u din is-sena l-figura mistennija tkun ikbar, kif għall-ewwel darba se jingħata stipendju lill-istudenti li jidħlu bil-klawżola tal-maturità. Romina Kuxkiri, chairperson tal-Student Maintenance Grant Board, saħqet magħna li fl-ewwel jum ta' reġistrazzjoni kienu iktar minn 900 l-istudenti li applikaw. L-istudenti dak kollha fil-livell post-sekondarju u anke terzjarju jkunu ħeġġa millum biex jaċċessaw il-website tal-Education u japplikaw għall-istipendju. Fil-watt permezz tal-EID jistgħu japplikaw kemm għall-istipendju, kemm għall-grant u anke issa minn din is-sena l-lotja supplementari. L-ewwel pagament tal-istipendju jingħata fil-bidu ta' Diċembru, iżda qabel dan l-istudenti jirċievu dik imsejħa bħala qotja tal-bidu li qabel kienet tieħu l-forma ta' Smart Card. Kuxkiri fissritilna kif il-qalba totali għal formuli online naqset il-burokrazija tal-proċessar tal-applikazzjonijiet kemm għall-istudenti kif ukoll għall-bord. Kemm jista' jkun qed nippruvaw anke l-ħajja tal-istudent nagħmlu iktar faċli. Ovvjament ikun hemm perjodu ta' tranzizzjoni fejn l-istudent forsi ħass li aħna tlabni wisq dokumentazzjoni biex aħna nkunu nistgħu nibnu anke d-database tagħna. Fil-fatt l-istudent jara differenza bejn is-sena akademika li għaddiet u li qegħdin fiha issa peress li kemm il-darba meta hu jaċċessa l-applikazzjoni se jitilgħu dokumenti li jkun diġà applika bihom fis-snin ta' qabel. Għaldaqstant se jkollu ftit inqas xogħol xi jagħmel meta japplika. L-istudenti huma mħeġġa japplikaw sa Novembru biex jieħdu l-pagamenti kollha, anke jekk għadhom ma ddeċidewx f'liema istituzzjoni edukattiva se jmorru jew liema kors se jsegwu. Japplika u jindika bħala preferenzi li għandu varji u mhix preferenza waħda, aħna nipproċessaw l-applikazzjoni tiegħu kollha u mbagħad meta aħna nirċievu l-konferma mill-istituzzjoni hemmhekk napprovaw l-applikazzjoni. L-applikazzjoni tibqa' miftuħa tul is-sena, iżda f'dan il-każ l-istudent ikun eliġibbli mid-data meta jkun daħħal l-applikazzjoni.